Għada kif jitħallas? Issa dak li jitħallas nara, dak jien ħanara personalment. Dan kliem l-eks-sindku ta' Gargur Helen Gauci f'intervista fuq il-podcast ta' Ricky Caruana. Dan bil-kontra dak li ppubblikat il-medja nazzjonalista meta qalet li t-talba tal-ħalas hija infondata, iżda evidentament dan kontra dak li qalet fil-podcast xarejn ilu. Il-medja tal-Partit Nazzjonalista li qed tkompli tqara bin-nies irreaġixxiet għal rapport ta' One News wara l-aħħar laqgħa tal-Kunsill Lokali ta' Gargur, illum bit-tmexxija Laburista, fejn instabu kontijiet pendenti ta' eluf kbar ta' euro minn żmien it-tmexxija ta' Gauci. Fost dawn hemm il-kont infami ta' 20 u 200 elf euro għall-attività tal-boxing li saret is-sena l-oħra fil-pjazza tal-lokal. U evidenti li tan-net ippruvaw jużaw ir-risposta tal-Kunsill biex b'xi mod tikkonvinċi lil poplu li lanqas Helen Gauci mi responsabbli għal ħlas, daqs li kieku risposta li ntbatet lill-organizzatur kienet fisem l-eks-sindku u mhux fisem l-istess Kunsill. Dak li ntqal fil-Kunsill permezz tal-avukat tiegħu jirrifletti l-pożizzjoni li dejjem ħa l-istess Kunsill taħt it-tmexxija tas-sindku attwali Mara Jameli. Jiġifieri li dan m'għandux iħallas minn fondi pubbliċi għal deċiżjonijiet li ħadet l-eks-sindku nazzjonalista għall-interessi personali tagħha. Fuq dak li qed tissostni Helen Gauci kemm fil-minuti approvati fil-laqgħa tal-Kunsill tas-26 ta' Ġunju fejn talbet għal kopja ta' korrispondenza fuq il-kwistjoni kif ukoll dak li ddikjarat Ricky Caruana xahar qabel, il-Kunsill preżenti m'għandu xejn x'jaqsam mal-attività tal-boxing u l-kont għandu x'jaqsam dirett ma' Helen Gauci. Dik tħalt responsabbli jien għalija, mhuwiex il-Kunsill. Jien tħalt responsabbli għalija. Il-Kunsill laqgħa tħareġ 1 cent u qassa joħroġ 1 cent. Wara r-rapport tagħna li tan-net qed jippruvaw jiskreditaw, tlabna l-kopja tal-aħħar minuti approvati tal-laqgħa tal-Kunsill li saret fis-26 ta' Ġunju 2025, fejn anke hemmhekk Gauci indikat li l-ispejjeż ta' din l-attività tal-boxing għandhom jiġu indirizzati lejha biss. Minn kif jirriżulta, bil-maqlub ta' tmexxija ta' Gauci, is-sindku attwali Laburista qed ħares lejn l-interess tal-Kunsill u tar-residenti tal-lokal u qed tara li ma jkun hemm l-ebda konflitt ta' interess kif aġixxiet is-sindku preċedenti. Il-verità hi li minħabba l-irresponsabilità ta' Gauci, il-Kunsill għadu qed jiġi mfittex sal-lum fuq kontijiet pendenti fost l-oħrajn din tal-attività bla pjanar finanzjarju u lanqas kuntratti tal-sponsorships li jirriżulta li lanqas biss kienu jeżistu.